Kommozzjoni, biki u niket ikkaratterizzaw il-funeral li sar il-ħamis filgħodu fil-helipad tal-isptar Mater Dei. Hemm ingħatat l-aħħar tislima lil 24 immigrant li ħatladda mietu wara l-dajsa li kienu fuqha għerqet fil-Baħar Mediterran. Huwa maħsub li flimkien ma' dawn l-24 katavru hemm 700 katavru ieħor li x'aktar jinsabu f'qiegħ il-baħar. Il-ħamis filgħodu 24 katavru mhux identifikati iżda numerati ittieħdu mill-kamra mortwarja mill-Forzi Armati ta' Malta. Is-soldati wasluhom sa taħt tinda l-intramata posta ċerimonja. Bosta migranti u refuġjati li jgħixu f'pajjiżna taw l-aħħar tislima lil dawn l-immigranti li tal-inqas tfakru b'mod dinjitus. Kif għamel Ahmed Nur Ibrahim, ġurnalist Sudanis li wasal Malta b'mod illegali f'Awwissu tal-2013. Jgħid li l-għana u l-inni tiegħu ta' ħafna oħrajn huwa ħajja diċenti. I'm looking to get a second chance in my life. I wanted to develop my life. So how can I develop my life? I can't develop my life, my country, because of insecurity, because of undemocracy. Jgħid li s-sitwazzjoni fil-Libja tkompli toħloq aktar problemi għall-immigranti. And you see what's going on in Libya? It is going a war. Different sides in war. And also there is an extremist group who are starting now to kidnap the migrants, to classify Muslim and Christian, and then to cut the hair. Waqt iċ-ċeremonja simbolika l-Isqof Malti Mario Grek u l-Imam Muhammad Al-Sadi raw messaġġi mill-Bibbja u mill-Quran rispettivament. L-Isqof Malti qal li għalkemm il-katavri ma kinux identifikati, xorta waħda nibkuhom u nurhom rispett għax fil-fond ta' qalbna nafu li huma bnedmin ħutna. Fisser kif il-ħnina hija l-unika mod ta' kif jista' jitkisser iċ-ċirku tal-egoizmu u l-vjolenza u minflok jinħoloq possibilità ta' futur ġdid. L-Imam El-Sadi ddeskriva l-ħajja bħala vjaġġ li kellu jispiċċa qabar għal dawn l-immigranti li vjaġġaw b'tama l-ħajja ħjar. Għaċ-ċerimonja attendew l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President ta' Malta, il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni kif ukoll il-Ministru tal-Intern Taljan. Spikkat ukoll il-preżenza tal-medja internazzjonali fost l-oħrajn l-istazzjonijiet televiżivi tar-Rajuno, il-BBC u TV5. Id-difna saret fiċ-ċimiterju tal-Addolorata f'Raħal Ġdid.